أحنا بقالك كنا بالإعدام فوق الستاز بانك تالسكولا كنا نجرو في الستاز جرامز وهنا كوميديا منا وكل إيفا أحنا إكسلنتي بالسيمناريو منوري Dik li nafu għallum bħala seminarju minuri qalb ta' Ġesu twaqfet fis-sena 1866. Fl-ewwel snin tagħha, din l-iskola kienet immexxija mill-patrijiet Ġiżwiti u kienet tospita fija kemm studenti Għawċin, Maltin u anke barranin. Wara l-1909, it-mexxija ta' din l-iskola għaddiet f'idejn id-Djoċesi ta' Għawdex. Matul dawn is-snin kollha saru diversi riformi edukattivi. Ġew irranġati u mkabbra l-klassijiet, inxtara l-apparat biex jgħin fit-tagħlim, imbena l-ġim u ddaħlu bosta miżuri li poġġew l-istudent dejjem fuq quddiem. Tant li minn din l-iskola ħarġu żewġ Presidenti tar-Repubblika, imħalfin, saċerdoti, politiċi, avukati, nutara, tobba, kittieba u għadta ħaddiema biezla. Intu kol parti minn din l-iskola tal-Knisja, skola li b'kuraġġ tgħinek taħdem sabiex tkun ċittadin onest fis-soċjetà ta' għada. Kull birthday huwa dejjem okkażjoni biex aħna ngħidu grazzi kbira lil Mulej għal dak kollu li jagħmel magħna u anki nitolbuh jiena biex nibqgħu ngħixu l-ħajja tagħna. Dejjem mod tajjeb u b'mod sabiħ u ferħan. Il-birthday tas-seminarju hija wkoll okkażjoni biex ngħidu grazzi lil Mulej u anki hekk nitolbuh l-għajnuna għaliex is-seminarju għalkemm huwa naqra xieħ. Għadu ħafna żagħżugħ għaliex mimli u xejn l-istudenti tagħna adolexxenti li jibqgħu jsebħu das-seminarju u jibqgħu jgħinuh biex ikun dar fejn dak li jkun jara f'kemm Alla jħobbu, jikber fil-biberrija tiegħu mal-oħrajn, isir persuna aktar responsabbli, ċittadin li lest jaqli s-soċjetà bl-aħjar mod possibbli għalih u fuq kollox għax dak huwa s-sens anki tas-seminarju. Jekk il-mulej qed isejjaħ il xi ħadd biex jimxi warajh, isir saċerdot għalfelle, wieħed iwieġeb qalb ġeneruża. Għaliex is-seminarju huwa post fejn jekk aħna nduqu kemm Alla jħobna u din l-imħabba taslilna permezz tal-istaff, it-teachers, l-LSCs, l-sħabna stess, allura mbagħad nindunaw ukoll li iva, aħna msejħin biex inħobbu. U mod kif inħobbu huwa wkoll li jsiru saċerdoti jekk il-mulej irid ngħid. Kif il-fatt ġara, kif hija l-istorja tiegħi stess li kont fis-seminarju minuri imbagħad għaddejt għall-maġġuri, għaliex is-seminarju hawn ukoll is-seminaristi dawk iż-żgħażagħ li teħejju ruhom għas-saċerdozju, hija wkoll allura opportunità din fil-jum tal-birthday tas-seminarju biex nifirħu nitolbu l-mulej sabiex jibqa' jiena kif hemm lil dan is-seminarju u dawk kollha li għaddew mis-seminarju matul dawn l-għexieren tas-snin.